Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor ta' Wiċċ Imwiċċ. Diġi jmiss li naqralkom silta minn Damask, il-ġabra ta' novelli ta' Rita Saliba. Rita Saliba repet il-konkors għal-kidba għaż-żgħażagħ 3 darbiet. Hija tikteb kemm għat-tfal kif ukoll għall-adulti. U Damask hija t-tieni ġabra ta' novelli tagħha. Jisa naqralkom l-ewwel novella f'Damask li ġib l-isem ta' Petali Homor. Minajra mhu xejn. Jaf li ma jistax jagħti wirja tajba jekk ma tkunx hemm. Ħabtilla darba, 2, 3 fuq il-bib tal-kamra fejn tmur tirtokja wiċċa. Ma kellu ebda tweġiba u qabad u fetaħ. Jaf li l-bib ma kienx issakru, imma ma kienx hemm. Huwa jiġa jleqqu kienu mdendlin ma l-ispallira. Il-pnitzel u t-terra mferxin fuq it-twaletta ġabru ftit tal-abra wara xi jiem. Parrokka debija mitluqa gozz ma' ġembhom. Mill-bqija ma ħallit xejn aktar warajha. Ipprova jċemplilha, iżda l-mobile mitfi. Forsi bidlet in-numru. Ħallitu warajha x'imkien, jew waqatlu l-batterija. Qabel illum, it-tfajla kienet biss parti mill-maġija tiegħu. Imma llum in-nuqqas tagħha qed ikiddu. Daqlu l-mobile. Sejħulu biex jipprepara x'daqti mis-suqu. Lesta l-kaxxi li fajnejn in-nies fihom kien jaqsam b'serrieq. Tom daqqatajn forsi jilmaħ xi biċċa minna. Għattihom bliżar iswed u ttama li titfaċċa qudiemu f'biċċa waħda. Ħaseb fiex seta' naqasha. Il-folol rridu lilu. Kien illużjonista famuż mhux biss f'pajjiżu. Fuq il-posters kien jidher wiċċu, imma wiċċa żbejjaħ kien jibqa' wara l-kwinti. Hi kienet biss aċċessorju u issa rieda. Illum kellu jgħidilha li se joħodha miegħu barra l-pajjiż, se jagħmilha famuża. Staqsa liha fejn kienet toqgħod, fejn ġieli wassalha. U hi tinżel tiġri mill-karozza. Iżda donnu ħadd ma kien jafa. Xi ħadd qallu li ma tantx kienet tidher barra. Għaddilu ħsieb li setet kienet illużjoni, tidher u tisparixxi bi kmant jew sinjal. Imma hu kien jaf li t-tfajla kienet tassew tkun ħdeħ. Nifissa ġieli ħassu qribu iju tinżel bil-ħeffa taħt il-palk fil-kaxxa sewda. U kultant ġieli sema' qalba tħabbat taġġel x'inhi midda stirata fuq l-asta mdendla fl-arja. Sema' jismu Majjed mill-preżentatur fuq il-palk. Iċ-ċabċib kienet joħnoq is-sala. Is-soltu hi kienet toħroġ qablu, tippreżentaħ b'idejha miftuħin. Imbagħad joħroġ hu u d-bissima tagħha tintefa' fid-dawl baxx. Irranġa ħwejġu u ħareġ fost aktar ajjat u tisfir tal-udjenza. Waqqafhom. Ma kienx loku dak iċ-ċabċib. L-udjenza qobdiet u stenniet. Fela luċuħ għalli jista' jkun kienet hemm. Fittex għal xi ħjiel, xi libsa tleq, xar debi jew fid-din. Iżda dak ma kienx xara. Fid-dinja tal-illużjoni kollox kien jinbidel u ħafna drabi xara kien jinbidel ma' kull wirja. Ftakar li kien qastni l-ewwel darba li ra. Għal-mument nunnu lemaħa u niżel minn fuq il-palk. In-nies żammew in-nifs xi nrawħ fosthom. Ħarstu nifdithom. Wasal fl-aħħar ringiela fejn ra tfajla kemm xejn grixtija. Feraħ għal nitfa, it-tama li kien saba. Ridet tinkieħu staħbit fuq qalb il-folla. Inxtel dawl qawwi fuq it-tfajla. Iżda ma kienitx. Kella xara swettuta. Tajdu u stedina miegħu fuq il-palk. L-udjenza ammiratu ċabċbitlu. It-tfajla tal-udjenza xtaqet tiġbed ida lura. L-afsa tiegħu fuq ida kienet qed tweġġaħħa. Staħtet la miegħu fuq il-palk, imma ħarstu fis-saf tagħha eddita u samrita. Fuq il-palk nofsu mdallam stħajlita daħlet f'dinja ta' ħaddieħor. Insit li ftit qabel kienet fost l-udjenza mxenqa, iżda kienet waħedha mal-illużjonista famuż. Huwa ħares f'għajnejha mberqin. Stieden lill-udjenza tiegħha l-applaws li xirqilha. Ħass il-kmiem tal-ġakketta li kien libes jitqalu. Rid jeħles minn dak il-pis. Ma ħassux ippreparat, imma jekk jibda bleħfef waħda, dik li joħroġ l-oġġetti mix-xejn seta' jissodisfa lill-udjenza ċana. Li tfajla qalilha biex tilqa' l-oġġetti li kien se jgħaddilha u turihom lill-udjenza. U hi obditu bħal f'seħer. Daħħal idu fil-pulzir tal-komma tal-id l-oħra. Ġibet bħeffa imkatar ikkuluriti marbutin fl-imkien. Wieħed irħew ir-riħa tal-fwiħa tagħha. Dakinhar tal-ewwel wirja tiegħu kien għannaqa bil-ħatfa wara l-palk u xam f'wieħitha. Kienet lejla ta' suċċess u kien għadu żagħżugħ. U hi kienet żagħżugħa wkoll dak iż-żmien. Qatt ma ra ħaddej minn fuqha żmien. Għalih baqa' dejjem l-istess, dik li tidher għal ftit imbagħad tgħid biex jidher aktar hu. It-tfajla sabiħa ta' xara qastni li tajn joħloq l-illużjoni fid-dinja tal-mistħajjel. It-tfajla ta' xara swettuta laqathom b'ġest awtomatiku. Ringiela twila ta' mkatar li ħallithom jaqgħu mal-art. L-udjenza ċabċbet u stennit aktar. L-illużjonista reġa' fittex fil-pulzir. Ħareġ libsa kollha ntaċċoli kanġu ta' fil-fidda li kienet tilbes hi fl-aħħar ta' xi wirja x'in toħroġ tiġbor li jkun ħalla warah
u tħallih jilqa l-applaws u t-tifħir. L-apes tal-għajnejn iswed skur li bih kienet tirtokja l-kpipel ta' għajnejha eżatt qabel toħroġ minn wara l-palk. Żewġ biljetti taċ-ċinema li kien ħalsilha meta baqgħu sejrin jaraw film wara lejla oħra ta' maġija. Perli neżlin bħal qtar bil-kullana li kienet libsa meta beda jwod bila skieken. Sikkina minnhom kienet ġiet eżatt monqa. U qatet il-kullana. Bda jxoq Lara għalih. Neżal ġakketta. Tajjara l-isfel. L-udjenza qajtet u ċabċbet u ġildet tal-ħwejġu. Ħasbet li rrid jgħaddi l-messaġġ li ma kien qed jaħbi xejn. Baqa' jfittex fil-pulzir f'Vernezija. Ġibet żarbuna li kienet ħallit warajha f'waħda mill-kaxxi li kienet daħlet fihom biex tisparixxi. Umbrella li tattiet taħta miegħu sakemm wassala sal-bib ta' dara. Kopja ta' ċertifikat tal-mewt. Ħast Ingliż fil-komma u żewġ taqtiliet tad-demm ċarċru minn ma' idu. Daħħal idu l-oħra fil-pulzir u ġibet warda ħamra li xtaqitja wara l-aħħar wirja tagħhom. L-udjenza qamet euforika. It-tfajla mill-udjenza baqgħet issummata. Ma tafx jekk tammiraħx jew tibżax minnu. L-illużjonista dar leha. Ħarstu kienet vojta. Newli l-warda. Imma u jnewi lila il-petali ħomor waqgħu waħda fuq il-palk. U dik kienet l-ewwel novella Petali ħomor minn Damask. U sa nistieden li Rita Saliba biex tingħat miegħi. Grazzi tal-li l-qajt is-serina tagħna. Mela, nibdew daqsxejn mistoqsijiet bħas-soltu. Is-sensi għandhom importanza kbira f'din il-ġabra, ġeneralment bħala nuqqas jew assenza. F'Porċellana hemm il-pupi li ma jfuħux u fl-arloġġ tal-bozza l-iskultura ta' fjuri li ma jfuħux. F'Ekisi, it-toma qarsa tal-adma tal-ambaqra hija f'sens in-nuqqas tal-ħlewwa tal-frotta nifisha. U l-istess fil-vażett tal-bewsit fejn fl-aħħar tal-istorja niskopru li l-mandolin kien qares. In-nisa ta' Villa Mistura jgħixu moħbija mid-dinja, il-bot minn għajnejn in-nies. X'inhi l-importanza tas-sensi għalik bħala kittieba, x'tara fihom jew fin-nuqqas tagħhom? Huma importanti ħafna sensi, anke fit-tiswir ta' rakkont. Inti ma tistax taqdem x'imkien jew xhom xi post u ma tistax tabbinaħ ma' x'imkien ieħor, ma' xi storja, ma' xi ġrajja li ġratlek. Stejjer li jidhru li għandhom nuqqas ta' sensi, sens ta' xam, jew nuqqas ta' sens ta' toma, però dak użajtu biex nikkontrasta l-ambjent li ħajoħroġ iktar b'saħħtu. Użajthom ukoll is-sensi, hemm sens ta' xam fejn riħa ta' birra, l-imwejjiet li torok kemm torok ma tistax tinqala dik ir-riħa miżza minn fuqhom. Qtates fin-novella Qtates ħad tidħol f'dar li tinduna li hemm il-qtates hemm ċerta importanza. Ir-raġel tal-labar ukoll f'dak is-salott dik iċ-ċerta riħa. Ir-riħa tal-qattus mhux se titlaq daqshekk malajr, inti l-ħajja qed tibniha ftit ftit u l-istess is-sens tat-toma f'lajn baqar, meta kien hemm dik il-mara tbieħ lajn baqar, it-toma qarsa, il-qares tal-ħajja, il-mandolin li huwa qares. Il-mandolin ġeneralment nasoċjaw ma' dik it-toma ħelwa, qed nitfgħu fil-konfettur, imma għall-istorja ma kienx tagħmel sens li jkun ħelu. Hemm sensi oħrajn, is-sens tal-mess huma importanti ħafna, huma komponiment importanti mhux li tara biss, li jekk tagħlaq għajnejk kapaċi tħossha storja, kapaċi tidħol fiha. L-istejjer iduru ma' nisa. Nisa u relazzjoni tagħhom mal-ħajja, mad-dinja u l-affarijiet li d-dinja ġib magħha, inklużi l-irġiel li xi drabi jidhru biss bħala preżenza passiġġiera. Eżempju, lumi fil-vażett tal-bewsit jew inkella memorja ta' preżenza li skadiet bħal Anslem f'Villa Mistura jew l-eks raġel ta' Marjosa f'Porċellana. Tara forsi parti mill-essenza maskili din il-preżenza li mhijiex preżenza? L-irġiel isni użajthom bħala karattru sekondarju, imma ġieli l-istorja tkun fuqhom. Rakkontata minn nisa, jew relazzjoni tan-nisa magħhom, hija hemm ħafna l-element tan-nisa joħroġ iktar b'saħħtu għax forsi l-kitba hija minit femminili. Ġieli ktibt fihom l-istejjer hemm ġieli ktib vuċi ta' raġel, però xorta jibqa' l-fatt li qed tikteb awtriċi femminili. Nemmen li f'soċjetà matriarkali in-nisa għandhom sem kbir fid-deċiżjonijiet fil-familja, kif il-mara taqqat il-familja u anke jidħol f'deċiżjonijiet oħra, fit-tiswir ta' karattru, kif tikkontrolla lir-raġel. Mhux għax ir-raġel mhux preżenti, ir-raġel huwa preżenti ħafna fihom mill-istejjer, però ma huwa karattru dejjem jibqa' lura jew sekondarju. Waħda minn novelli li żgur se twerwer numru ta' Arrejja hija bla dubju ta' Xejga Zamba.
It-tema prinċipali tan-novella hija bullying, li inti tħares leħ mill-lenti ta' x'jiġri wara, ġifieri ir-rabja u riperkussjonijiet tal-vittma. Hemm element ta' pjaċir ukoll però fir-rakkont. L-istorja hija mibnija tajjeb ħafna. Tatik l-istess pjaċir u deċid ta' film tal-orrur fil-fatt. X'nebbaħ din in-novella u x'inhu l-post tagħha f'din il-ġabra? Il-novella tidħol tajjeb fil-kollezzjoni, il-fatt li huma kienu bniet u mbagħad saru nisa jridu jerġgħu jiltaqgħu. It-tema hija bullying vera u nemmen il-bullying huwa bħal boomerang. Kemm min jagħmlu u kemm min jaqilgħu. Ir-reperkussjonijiet mhux min jaqilgħu biss u mhux min jagħmlu biss. Orrejt meta nkunu żgħar nagħmlu affarijiet ħanitqu dik mhix bħalna. Imma inti xorta tkun qed bagħad il-konsegwenzi. Xorta ma tistax tiftakar f'dak il-moment. Issa il-vittma qatt ma ħadd ma basar li kellha forsi ħiliet jew forsi setat tieħu vantaġġ minna di taf li hija differenti, setat patti, forsi anke kif inbniet jisa film tal-orrur anke jiena niktibha rrid indaħħal dak l-element ta' biża'. Mhux se torqod moħħok mistrieħ jekk ikollok il-persuna ħdejk, imma fl-istess hija parti minn daħlet f'ħajtek din, jekk kienet l-iskola miegħek, jekk ilhom mbagħad kibru, xorta se jibqgħu mill-affarijiet kull ma tagħmel għandha konsegwenza. Issa min jirċivija u min jagħtiha ħatolqot il-kulħadd kważi, ħatolqot il-grupp kollu. Hemm element iva ta' biża' fiha u anke forsi jiena bżajt kienu nikteb kieku jiġri lili għax jiena rrid inħosshom l-affarijiet biex niktibhom. Hemm l-element tal-avventura fiha, avventura ta' meta tkun għadek żgħira mbagħad ma taħsibhomx imma meta tikber tibda tħares lehom b'lenti differenti, tibda tanalizza. Imma kienet se tispiċċa ħażin naħseb ukoll. Tajjeb, Rita, mela hawnhekk qed naraw ġabra ta' kodba li b'xi mod ieħor huma marbutin miegħek bħala kittieba. Tgħidilna xi ħaġa dwar uħud minnhom? Issa nibda b'tat-tfulija li daw jibqgħu miegħi, jikbru miegħi. Alice in Wonderland dak il-ktieb li jixprunani xelli l-immaġinazzjoni u qrajtu iżjed minn darba minn tkun żgħira, dak kont nintilef fuqu. Tales from Shakespeare huma li ġejt introdotta magħhom permezz ta' daw ir-rakkonti żgħar, tant kien fihom immaġinazzjoni fihom. Jiena xejn anke kien ara darba darbtejn ma kontx niddejjaq. L-element tal-misteru, xemm wara dak il-ħajt. U bla dubju fuq iż-żwiemel, kont inħobbhom ħafna dan iż-żgħir. Għax kelli wieħed kbir ta' Black Beauty. U mbagħad snin wara bil-fors kelli nixtri War Horse malli rajtu kien ħareġ film dan ukoll. Meta kbirt matul is-snin kelli awturi favoriti tiegħi, insemmi ħafna l-Khaled Hosseini għal mod sabiħ kif jirrakkonta l-ħila li għandu biex jiżewwaq l-istorja. The Kite Runner hija storja li taqra imma ma tinsijiex. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien, tibqa' relevanti, tibqa' tiftakar fiha, ddur lejha. U mbagħad wara tal-istess awtur A Thousand Splendid Suns li jirrakkonta minn vuċi ta' żewġ nisa fuq il-brutalità li għaddew minnhom. Hija storja vera sabiħa, l-mod kif ġew flimkien daw ħbiberija speċjali tagħhom. U bla dubju Margaret Atwood hija tibqa' dejjem il-favorita. Margaret Atwood nqabbilha ma' dik li qed turina forsi mera, imma mhux mera li turik ir-rifless attwali li ħatawġu bħal dak li tidħol f'xi park hekk tara iġġebdek l-isfel, ġifieri ir-realtà tagħha hija kemm xejn għax hemm affarijiet reali, tikteb vera jisa science fiction, imma jekk vera naslu f'katastrofi fid-dinja mhumiex impossibbli li jiġru. Il-ħila tagħha kif jirnexxiela tibqa' dejja b'dak il-mod, fil-ktieb, fil-kitba tagħha, nammira ħafna. Imbagħad l-oħrajn huma xogħol ta' matul is-snin, dawna taż-żgħażagħ li hija kitba l-qalbi ħafna, għax hija dejjem li tinbidel, hija ta' sfida. Mbagħad kelli wkoll nitraduċi mit-Taljan li kienet għal adolescenti naqra żgħar. U l-antoloġija tiegħi tal-adulti għax volja nikteb għal żgħar u għal adolescenti, il-kitba tal-kbar tibqa' dejjem trid tesprimi ruħek. Naħseb għandu jkollok xi ħaġa tiegħek. L-ewwel wieħed kien Satin, l-ewwel ġabra ta' novelli.
ħareġ Damask fil-2017 dis-sena stess, sa qed naħdem fuq it-tielet kollezzjoni. Nittama li tkun aħjar ukoll. Dejjem nipprova nimmatura fil-kidba. Tajb, grazzi ħafna Rita tal-li ġejt u sant ma' nasibiet tiegħek. Għana wasalna fit-tmiem episodju ieħor ta' Wiċċ in Wiċċ u narakom il-ġimgħa d-dieħla biex nerġgħu niltaqgħu ma' awturi jew awtriċi oħra.